waħda mit-talbit tagħna kienet illi peress illi il-pandemija qiegħda tiġġedded, allura importanti illi il-COVID supplement ikompli sabiex inżommu n-nies fl-impjieg. Jiena naħseb illi ħaġa li kemm aħna, kemm il-gvern, kemm il-unions ħedimna flimkien fuqha u illi kemm jista' jkun jintilfu lanqas impjiegi waqt kriżi ta' din id-dimensjoni. Allura hija ħaġa pożittiva ħafna illi dawn il-wage supplements qegħdin ikomplu u ħajġu estiżi sa Marzu li ġej. Aħna fil-fatt mill-ewwel li dawn huma ċirkostanzi straordinarji, mhux biss minħabba il-pandemija, imma għax ma nafux kemm il-pandemija ħaddum, allura l-gvern anke qed iħares lejn Marzu u hemm ukoll l-evalwazzjoni tal-manival illi wkoll jista' jkollha impatt fuq l-ekonomija tagħna. Allura f'daw iċ-ċirkostanzi naħseb jiena l-estensjoni tal-wage supplement hija tajba. Tajjeb li qed inħarsu l-qudiem dan huwa investiment li huwa importantissimu għalina l-ekonomija tagħna, meta ngħid l-ekonomija mhux biss l-ekonomija f'sens monetarju, imma ekonomija li trid tiġġenera l-impjiegi li permezz tagħhom in-nies jgħixu aħjar. Aħna nittamaw illi dat tip ta' investiment jiġġenera mhux biss impjiegi ma li għandna bżonn huwa impjiegi ta' valur miżjud u illi dal-investiment jintuża wkoll biex jattira investiment allura ta' valur miżjud iktar għoli minn dak illi għandna sissa. Għalhekk aħna nsostnu li pajjiżna tibqa' kompetittiv, irridu ninvestu mhux biss fl-infrastruttura imma anke fir-riżorsi umani tagħna biex nattiraw setturi illi ma semmewx veru fil-baġġett imma nattiraw setturi illi kapaċi jsostnu l-ekonomija tagħna iktar fit-tul.